Jiena Carly, Jiena Maria, Jiena Ksenja, u jien Kristina. Għawna EXO. Nibootcamp fil-li konna solisti, imbagħad inqadna bħala tlieta. Nixtiequ naraw taħt mhux bħala grupp fl-imkien. Imbagħad minn tlieta fl-aħħar tal-ġurnata spiċċejna tnejn. Nixtieq ngħid illi jiġu lura fuq il-palk il-Maria u Kristina. Ma stennejniex li ħajġu jgħidilna fuq il-park għax wanti għaw għalatna miċċera jina daqshekk, il-ġejni tagħna daqshekk. Nixtieq insaqsi lil Ksenja u l-Karli imorru ħdejn Maria u Kristina. Karli u Ksenja, naf li din hija t-tieni darba li ser inbidlulkom x'inhu l-ewwel ħsieb. Jiena ġejt bħala soloist, ġejt biex nħu l-esperjenza u biex nikber. Ġifieri jekk taħsbu li dik hija deċiżjoni tajba willing nħobbhom ħafna l-dawn it-tnejn. Brava Ksenja. Karli, jiena naqbel kompletament ukoll. Ġejna kollha l-esperjenza u kellhom raġun. Lejn ħsibt li ħad tkun stressful imma vera like nejnu l-xulxin ġifir, qatt ma kellna problemi. Wan diġa kbira li sejra Judges Houses u li sejra sqallija. Il-fatt u batwas li wasalna hemmhekk, l-eċitament kollu qed nibdejna ngħid imma daqs stajt nemmen li wasalna sa dan punt li sa Judges Houses u l-fatt li ta' sa Judges Houses, it's a big step. ħafna talent, il-grups kollha kienu ħafna bravi dis-sena. U dak il-ħin tibda taħseb il-ħażin biżgħat. Jiddispjaċini ngħidilkom. Ma tal-mument hemmhekk għad daqshekk ma ddejniex. Illi l-vjaġġ tagħkom ma jaqafx hawn ħadd. Mixed emotions, farħanin ħafna, ħammarru għal live shows. Ma tafri. Jina ma. Bdejt nerġa niprofa nisma dettaj, għax ma bdejt nemmen dettaj dinna jgħid. Ħarset lejja, tipo. Smajt. Nisabu emozjonati u grati u kol li ila temmeldina. Issa l-esti biex naħmu nistinkaw għal live shows. Nuru iktar minn iġġa għalajna. Ejjona. Mela, l-erba' tfajliet li jisimhom EXO huma youthful hekk, grupp żagħżugħ, simpatiċi ħafna u lesti li jitgħallmu. Għast immaġina li ninkompli għajna jienu Marija biex xulxin nissapportjaw il-xulxin. Ġir sirna ħbieb eż grupp kollu issa. Imma nil-taqaw namlu il-ħin tal-X-Factor, imma namlu ħin, ġistaħna għek, diħdu għosri mkien, dejjem għek namlu.